Fid-diskors tal-Baġit tal-2012, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien ħabbar miri ċari ħafna dwar kemm kellhom ikunu id-dejn u d-deficit għal din is-sena. Skont il-miri tal-Ministru Fenech matul din is-sena, id-deficit kellu jonqos b'50 miljun euro u d-dejn kellu jiżdied b'100 miljun euro biss. Miċ-ċifri li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika fl-aħħar sigħat dwar id-deficit u d-dejn għall-ewwel 10 xhur tas-sena, jirriżulta iżda li sa Ottubru il-Gvern kien qiegħed il-bogħod ħafna minn dawn il-miri. Fil-fatt, id-deficit li sa tmiem din is-sena kellu jonqos b'50 miljun euro, bil-kuntrarju fl-ewwel 10 xhur żdied bi 33 miljun euro fuq l-istess perjodu ta' sena ilu, biex sa Ottubru deficit kien ta' 322 miljun euro. Min-naħa l-oħra id-dejn li suppost sa tmiem din is-sena kellu jiżdied biss b'100 miljun euro, fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena żdied b'235 miljun euro fuq l-ewwel 10 xhur ta' sena ilu, biex sa Ottubru d-dejn kien jammonta għal 4 biljuni u 600 miljun euro. Jispikka wkoll fl-ewwel 10 xhur tas-sena il-ħlas fi maxijiet fuq dan id-dejn. Bejn Jannar u Ottubru intefqu 185 miljun euro fi maxijiet fuq dan id-dejn. Dan jikkontrasta bil-kbir mal-ispiża tal-Gvern fuq oqsma oħra. Fil-fatt, l-ispiża fi maxijiet fuq id-dejn kienet 1.5 ikbar mill-ispiża fuq l-edukazzjoni u 5 darbit ikbar mill-ispiża fl-oqsma soċjali.